Tieni stħarriġ tal-Istat tan-Nazzjon u għandna din l-istatistika li toħroġ minn dan l-istħarriġ li turi illi kif 81.6% tal-Maltini isu l-ilsin Malti bħala l-ilsin primarju tagħhom. Nitkellmu fuq 4 minn kull 5 persuni li jgħixu f'Malta. Mbagħad hemm 1.6% li jgħidu li l-Ingliż huwa l-ilsin primarju tagħhom, 16% li ishom jagħtuhom valur indaqs. Hemmhekk qed nitkellmu forsi dwar il-Maltini li qed jgħixu f'Malta u mbagħad għandek biċċa kbira illi huma barranin li jgħixu f'Malta. Se jużaw Malti, mhux Malti. U min se jħarsu l-Malti? Aħna l-Maltin ħanpruvaw mhux nimponu ruħna, nuża l-kelma ħażina, ma ħanġalhom isma' la qegħdin hawnhekk talmu l-Malti ħalli nkunu nistgħu nikkomunikaw aħjar bejnietna. U la qegħdin nitkellmu dwar dan il-fatt. Għaw din il-kampanja lil Sin Malti għal-qalbi mill-Uffiċċju tal-President. U propju ftit tal-ġranet ilu, ippubblikaw dan il-filmat partikolari bħala parti minn din il-kampanja, propju li involvi barranija li tgħix f'Malta. Jien nisma'. Jessica, jiena Svediża u għażilt li nitgħallem il-Malti biex nintegra iktar fis-soċjetà. Fil-fatt, nieħu ħafna gost meta nitkellem il-Malti u l-Maltin iwġbuni bil-Malti. Nieħu ħafna gost nitgħallem il-Malti wkoll għax il-lingwa vera sabiħa. Hemm ħafna aspetti sbieħ tal-lingwa, pereżempju l-istruttura tal-lingwa, il-melodija tal-lingwa, il-binja tal-kelma. U l-lingwa hija sabiħa wkoll għax tirrifletti l-istorja ta' Malta. U importantissimu li nkomplu ngħaddu l-Malti li tfal tagħna. U dik l-introduzzjoni li għamilna Pablo naħseb tajna daqsxejn ma tal-argumenti kollha li se npoġġu. Ġelek tirrifletti ħafna. U anke dik Jessica ġelek tirrifletti ħafna anke dwar l-użu tal-ilsin Malti. Però dwar din il-kampanja u dwar l-istat tal-ilsin Malti f'pajjiżna ħankun qegħdin nitkellmu ma' Justine Somerville mid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta u Thomas Patch mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti. Żewġ entitajiet li qegħdin taħdmu flimkien mal-Uffiċċju tal-President mal-Akkademja tal-Malti u anki ma' entitajiet oħrajn biex fuq din il-kampanja partikolari. Semmejna l-istatistika, tkellimna dwar l-integrazzjoni tal-barranin f'Malta u wkoll x'inhi s-sitwazzjoni tal-ilsin Malti? Justin. Naħseb l-istatistika hija waħda li tqawwilek qalbek u xekk, imma ovvjament ma nistgħux nifqu sal-istatistika biss għaliex għandha interpretazzjoni differenti wkoll meta tqis in-nies illi ġew ikkonsidrati fl-istatistika, imma bħala puntatlu hija statistika li tqawwilek qalbek. Ovvjament meta tisma' każijiet bħal Jessica u aħna tqajna ma' ħafna barranin li jieħdu interess fil-Malti u jitgħallmu l-Malti ukoll huma stejjer ta' suċċess li jkomplu jagħtuk it-tama li forsi minkejja kemm ingergru u bir-raġun għaliex ovvjament hemm ħafna fejn titjib is-sitwazzjoni hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu u din il-kampanja parti minn dak li jista' jsir. Imma ma nistgħux nifqu magħha. U ma jfissirx li għax Jessica talmet il-Malti u oħrajn bħala talmu l-Malti b'daqshekk il-Maltini tużaw il-Malti tajjeb? Thomas. Irridu noqogħdu attenti x'qed nifhmu Malti tajjeb. Tajjeb dik mistoqsija oħra. Taħt kaxxa kbira. Il-Malti tajjeb x'inhu? Ħaġa suġġettiva ħafna di, ġifieri li hu tajjeb għalija mhux neċessarjament tajjeb għalik. Barra minn hekk ukoll trid tiddistingwi bejn il-Malti mitħaddet u l-Malti miktub. Il-Malti miktub huwa aktar kontrollat illa li għandek il-regoli tal-ortografija li jistgħu jiddirġu aħjar. Il-Malti mitkellem mitħaddet storja oħra. Dak li jkun ħajjitħaddet għalma nitħaddet jien bħalissa u inti dirett hawnhekk ħajħroġ kliem mod naturali illi jista' jkun illi dak li jkun jew idoqlu jew ma jdoqlux. Allora rridu distingwu, rridu noqogħdu attenti x'qed nifhmu Malti tajjeb. L-istatistika li rajna, l-figuri li rajna fil-waqt li ġestin qalet li hawnhekk qalbek jirrifletti l-verità? L-istatistika qed turi li x'qed tgħidilna li minn kull 182 iqisu l-Malti bħala l-ewwel lingwa tagħhom il-lingwa primarja. Hija xi ħaġa tajba. Differenti pereżempju minn sitwazzjoni l-Irlanda fejn għandek 40% jitkellmu l-Irlandiż. 40% minn aħna 82. Mbagħad terġa' minn dawk l-40%, 4% biss jużaw l-Irlandiż fil-ħajja ta' kuljum barra mill-iskola. Allura s-sitwazzjoni hija ferm differenti. Però ma rridx li nkunu tekniċi żejjed dalgħodu ma naħseb li tajjeb nafsu daqsxejn fuq il-biċċa xogħol. Ġifieri
Għax inti għat jiddependi xinu Malti tajjeb, jiddependi forsi wkoll mill-background tiegħek, ir-reġistru li inti tuża. Jekk inti avukat probabbilment qed tuża Malti li huwa daqsxejn iktar Ittaljanizzat mill-Malti ta' xi ħadd li għandu professjoni jew xogħol differenti. Allura fuq liema Malti qegħdin nitkellmu? X'Malti? Maħniex qed żgur għalmenu minnaħa tagħna maħniex qegħdin ngħidu li l-Malti tajjeb irid ikun Malti f'sens ta' purizmu hekk. Għandek il-Malti mitkellem illi huma l-varjazzjonijiet kollha li semmejt inti anki d-djalett huwa Malti tajjeb, il-varjazzjonijiet tal-lingwa huma parti mill-lingwa. Il-Malti fil-qorti huwa Malti tajjeb. Huwa kuntest differenti. Huwa Malti tajjeb għal-qorti, huwa Malti li Malti Taljanizzat fil-qorti huwa tajjeb. Għandek ħafna reġistri, f'kull lingwa mhux fil-Malti biss. Ma taqgħux reġistru Taljanizzat allura huwa tista' tgħidlu Malti. Imma hija drawa twila li l-Malti tal-qorti maħruġ mill-Taljan, mhux hekk. Allura għandek qed jirrifletti wkoll l-istorja ta' dak il-qasam. Ġifieri għandna nippreservaw xi ħaġa bħal dik jew għandna ntejbuha biex jiġi utilizzat Malti iktar. Skont qed tifhem biha Pablo, tippreserva il-lingwa hija xi ħaġa ħajja li tinbidel ma' żmien. Sawa tinbidel mal-jiem, tinbidel jibdluha n-nies stess. Mhux il-kitba tibdel għal-lingwa, l-lingwa jibdelha ħal in-nies. Allura jekk ħanipreservawha, ħatispiċċa għandek lingwa immaġinarja li hija fil-vetrina. U fil-verità n-nies qed jitkellmu lingwa oħra. Allura l-lingwa titadatta sewa mal-kuntesti u mal-bdil tal-ħajja. Mela rejt, identifikawna intom, ġifieri qegħdin ngħidu li jista' jkun hawn problema għal Malti f'Malta, għall ilsien Malti. Ma x'inhu ma l-isfidi li qegħdin? L-isfida ewlenija hija żgur, mhux għax ngħid kelma flok oħra. Hemm sfida kbira hi l-Malti rridu ngħadduh lill-ġenerazzjonijiet li tilgħin. Hemm huwa l-futur il-garanzija tal-futur tal-Malti, jekk il-Malti maħniex se ngħadduh il-ġenituri u n-nanniet l-neputijiet mhux se jitkellmu bil-Malti fid-dar ma' tfal, it-tfal ħajjitilgħu li għalihom l-ewwel lingwa mhijiex il-Malti. Ma dik l-istatistika li rajna turik li 4 minn kull 5 l-Malti jitkellmu. Imma dik hija statistika ta' minn 18 sena l fuq. X'qed jiġri minn 18 sena l-isfel? Dik hemmhekk jinteressana ħafna aħna u beħsibna nagħmlu anke studju riċerka f'dak il-qasam. U minn hemm titlaq, ġifieri minn Malti tal-lum, aħna kuntenti b'din l-istatistika. Imma l-itfal tagħna għada pitada ħajbqgħu ħossu li l-Malti hija l-ewwel lingwa tagħhom u hemm irid isir ix-xogħol il-kbir illi l-tfal tagħna inrawmuhom, nkellmuhom bil-Malti, naqrawlhom bil-Malti, ħalli meta jibqgħu tilgħin daw jibqgħu ħossu mod naturali li l-Malti huwa l-lingwa tagħhom. U naħseb barra minn hekk, apparti l-isforzi jrid isir b'mod individwali u fil-komunità, naħseb il-preżenza tal-Malti hemm barra le fit-triq, fis-sens li l-importanza li nagħtu lil Malti fuq livell istituzzjonali tagħmel differenza. Ok, x'inti tajt hawnhekk, ġifieri qed tajt fuq livell istituzzjonali, ġifieri tajt l-awtoritajiet kollha f'Malta, id-dipartimenti tal-gvern, il-ministeri, forsi l-kumpaniji privati wkoll. Anzi, mhux forsi. Huma wkoll għandhom jużaw il-Malti bħala l-lingwa primarja tagħhom waqt li qegħdin jikkomunikaw bejniethom, pereżempju? Primarja jew mal-Ingliż imma it-tnejn li huma ċertament. Aħna maħniex hawnhekk. Aħna maħniex hawnhekk qed nippruvaw inġeldu l-lingwi xejn minn da. Aħna maħniex ngħidu il-Malti biss, imma l-Ingliż ukoll. Malti għandna din il-kwestjoni fejn ħafna drabi anke fejn f'komunikazzjoni uffiċjali, kważi anke fl-emails li jintbagħtu jintuża l-Ingliż iktar mill-Malti. U ħafna drabi n-nies jiġu f'dilemma jgħidu kważi meta qed jagħmlu xi ħaġa mod uffiċjali, awtomatikament toħorġulhom iktar naturali bl-Ingliż. Hawnhekk għandna problema. U naħseb għalhekk kultant id-diskors forsi m'għandux ikun x'nifhmu Malti tajjeb u nieqfu hemmhekk. Għaliex b'dak il-mod forsi nkun qed nbeżżaw lin-nies. Isma' jekk mhux qed tuża l-Malti tajjeb mela oqgħod attent aħjar ma tużax mela uża l-Ingliż għax l-Ingliż tista' tkun iktar konfidenti forsi għax tista' għandek iktar nies li forsi jistgħu jgħinuk. U din naħseb iktar vera meta persuna tiġi biex tikteb. Ekku. Jiġifieri naħseb hemmhekk l-għażla qis awtomatikament taqa' fuq l-Ingliż għax naħseb hemm dil-biża' illi l-Malti mod partikolari min ikun inqata' mill-iskola u forsi kien hemm xi tibdiliet iħossha daqsxejn diffiċli jerġa' jutilizzah.
U naħseb fil-komunikazzjoni bil-kitba hemmhekk naħseb imbagħtu da. Għandek ħafna fatturi, il-fatt li nistudjaw ħafna suġġetti bl-Ingliż biss, il-kodba textbooks bil-Ingliż. Tal-matematika, per eżempju, drabi bl-Ingliż tkun. Mhux biss, għandek ħafna suġġetti, il-maġġoranza tagħhom mhux hekk. L-università jekk ħatqatilha jew l-Mcast għad tistudja bl-Ingliż. Inkluż il-lecturers. Allora tkun ilek li qtajt mill-użu tal-Malti. Barra minn hekk għandek aktar modelli sewa templates fuq l-internet ta' kif ħatikteb emails formali, informali, bl-Ingliż. Mifruxin aktar. Mela allora dak ukoll biex xogħol li rridu nagħmlu aħna stess. F'da l-kontest, is-social media qed tina daqqa l-isfel, jew qed topponina dak li qegħdin nagħmlu, forsi anke meta niġu biex nużaw il-mobile biex nibgħatu messaġġ. Iktar faċli nsibu anke l-karatteri li mhumiex bil-Malti. Meta nsemmu social media, hemmhekk ukoll naħseb irridu nagħmlu differenza bejn il-kitba u l-mod ta' kif qed tintuża fis-sens illi forsi vera jekk noqdu naraw l-ortografija jew kif qed nikdbu, forsi nitilfu xi ftit it-tama, ma fil-verità is-social media tat spinta lil Malti għaliex għandek hekk naħseb għaliex għandek in-nies li qegħdin jużaw, qegħdin jikdbuh fejn qabel forsi ma kinux jikdbuh, anzi kienu jevitaw li jikdbuhom il-ġurnata għalmenu hemmhekk iħossu forsi bħala spazju illi fihom mhumiex ħaj jinkwetaw għax jaqgħu għaċċajt għax ma jużawx il-kelma ddatata. U naħseb illi kien hemm mu jorbot ħafna ma dal-qed kien hemm jew għatem naħseb hemm isu moviment illi li tuża l-Malti huwa hija xi ħaġa bl-Ingliż ħajkolli ngħidha cool. U qed naraw illi ħafna kumpanniji qed jutilizzaw il-Malti anke fuq kien t-shirts, maggijiet, qed jużaw il-kelma. U naħseb qed ikollhom respons, jiġifieri. Anke l-ismijiet bil-Malti rritornaw tal-ħal ċertu żmien konna. Anki ċertu aspetti letterarji, pereżempju, żgħażagħ li qed jaqsmu l-kitba tagħhom bil-Malti, li qed jikbu bil-Malti u jaqsmu l-kitba tagħhom. Qabel ma snin ilu le, ġifieri. Li jippubblikaw, ma ħseb wara dawk li jippubblikaw online. Ma mbagħad għandna ħafna tfal ta' 8-9 snin li jaraw YouTube u ħlif kontenut bl-Ingliż ma jsibux. Hemmhekk għandu jkun l-isforz tagħna. U bl-Amerikan probabbilment. Dak ukoll qasam ieħor li importanti li jkun żviluppat aktar, ir-riżorsi diġitali fuq l-internet għat-tfal, riżorsi sbieħ iridu jkunu għax iridu jikkompetu ma' riżorsi sbieħ li jinsibu aċċessibbli bl-Ingliż Amerikan. Hemmhekk għandna lakuna. Qed nifhem li l-futur tal-Malti nikdbu ħafna pratikament, le ġifieri. Pratikament, u responsabilità ta' kulħadd. Ma nistgħux inutli nwaħħlu f'dak u fl-ieħor, hija responsabilità ta' kollha kemm aħna. U ma rridux nintilfu biex inġeldu l-lingwi kif qed ngħidu, ma rridux nintilfu fil-użu dil-kelma u mhux dil-kelma l-oħra, għax il-problema serja hija li naraw il-lingwa ngħadduha liż-żgħar. Ġifieri li l-Malti jissellef kliem minn nies oħrajn, ġifieri flok nuża kelma bil-Malti li aħna forsi hemm min jgħidlek isma' Malti safi ġejja mis-semmiet ikum nuża lilha. Smajna eżempji fil-jiem li għaddew. U forsi qed inġib kelma mit-Taljan jew mill-Ingliż li tfisser bejn wieħed u ieħor l-istess imma qed inwassal il-messaġġ li għandi bżonn inwassal. Hemmhekk ħażin jew le? L-importanti li ma nsirx mod kapriċċjuż naħseb hekk li friġġ u kompjuter għandi bżonnhom. Qasbis noħlom għal nivvinta kelma għax ma jħajfimni ħadd ħajridikola. Imma għal xi ngħid fejna fin. Speditezza. Per eżempju, ma għax tweġġani. Il-kelma speditezza tweġġani. U inti qed bispeditezza wkoll mill-ewwel ħarġta. U ċertu kliem kultant jiddependi mill-kuntest ukoll, pereżempju il-kelma date. Jiena ma ngħidlekx isma' x'inhi d-date illum, ngħidlek x'ġurnata illum jew x'inhi d-data tal-lum. Imma mbagħad jekk irid ngħid li ħanoħroġ ma' xi ħadd, ngħid għandi date, mhux ngħid għandi appuntament. Appuntament ma' min, ma' tabib, jiġifieri hemm kliem li nużah skont il-kuntest. Oħra wkoll il-viżibilità tal-Malti. Kemm hu viżibbli l-Malti mal-Ingliż barra fit-tabelli tagħna, sewwa, jekk tidħol fi skola nagħmlu mod. Ħafna drabi kull ma tara headmaster. Allura awtomatikament sur mast, inti indirettament qed tara ħin kollu di headmaster, il-head. Sur mast din mistoqsija li tberren ħafna f'moħħi, fis-sens illi ħafna drabi anke fi klassi, mhux fi skola, fi klassi. Il-fatt li għandek persuna waħda barranija, dik il-persuna bitsa tajjeb jew ħażin tiddetta il-lingwa tal-sena akkademika ta' dik il-klassi. Għaliex? Għaliex ħadd ma jista' jitkellem bil-Malti għax miskin dan jew din ma tifhimx.
U allura kollox irid isir bl-Ingliż. Spiegazzjoni. Ikonna xi 3 mistednin, Ukoll. wieħed minnhom ikun barrani u tittara kif ħadd tiżvolġi d-diskussjoni b'tali mod li dal-mistiden jibqa' jifhem, imma ovvjament aħna qegħdin fuq l-Istazzjon Nazzjonali nitkellmu nippruvaw nużaw il-Malti. Tkunu għalin ukoll tant ħin twieqa' ftit U fil-fatt, Però mbagħad għandek pajjiżi bħal huwa pereżempju żoni fil-Belġju illi il-Flemish jintuża u tippruvax tuża l-Franċiż għax ma jirrispondux. Jiġifieri hemmhekk qed jippreservaw tant il-lingwa tagħhom illi tippruvax u jgħidulek hekk fil-każ hija b'xi ħadd bit-translator jekk ma tafx il-lingwa u naħdu b'dak il-mod qed nitkellmu dwar kunsilli lokali. Jiġifieri f'Malta għandna struttura illi taġevola l-lingwa Ingliża. Għaliex għandha taġevola l-iskuża tal-bilingwiżmu ħafna drabi tagħti dan l-lok. M'għandniex naġevolaw lingwa skapitu tal-oħra. Ma x'issa jsir fl-iskejjel qed ngħidu mhux biss is-sinjali allura? Mhux biss is-sinjali. Għandha tkun lezzjoni bil-Malti u l-barranin jitalmu bil-Malti bħal marajna. Imma naħseb fl-istessin il-każ li semmejt inti minni qed ngħid li mhux frekwenti. Huwa frekwentissimu. Iva, imma aħna missu wkoll ftit mal-iskejjel imma hemm każijiet fejn qed isiru sforzi biex il-barranin jitalmu l-Malti u naħseb serħilu li daw in-nies li tkellimna magħhom mhumiex kollha ġejjin mill-iskola li qed bħalissa ġifri qegħdin fl-iskola bħalissa, imma l-bieraħ pereżempju huwa filmat li qatt irid joħroġ. Iltqajna ma' żewġ studenti ta' 9 sena illi l-Malti talmu sew u mhumx minn du kienu daqs naqra, jiġifieri l-hom jien naf kemm qalulna 5 snin, 6 snin, jiġifieri naħseb ovvjament kif qed tajt inti, irid isir iktar sforz. Lectures fl-Università pereżempju, għandhom isiru bl-Ingliż u ġevent mhux qed titkellem fuq l-istudju tal-Malti, qed titkellem dwar suġġetti li jekk inti tippubblika riċerka li għamilt biex tasal hemm barra u titilħaq għandek ħafna minnhom. Però kelmu daqsxejn dwar din il-kampanja li nsil Malti għal qalbi jekk ġwiex x'beħsibkom tagħmlu, x'inhu kif ħataħdmu? Naħseb ibda biex aħna rridu naħdmu kontra l-istereotipi li jmissu mal-Malti. Per eżempju li l-Malti huwa tal-Maltin u li l-Malti għandna nieħdu ħsiebu sempliċement, u ovvjament din hija part importanti wkoll, ma mhux sempliċement għax huwa parti mill-identità tagħna. U l-Malti rridu nħadmuh. Mela allura naħseb irridu noħolqu kuxjenza li l-Malti jekk huwa l-qalbna għandna nħadmuh. U l-Malti huwa ta' min iħadmu, mela mhux tal-Maltin biss, imma tal-barranin ukoll jekk dawn qegħdin jużaw u qegħdin isibu utli biex jintegraw fis-soċjetà. Għandek pajjiżi fejn fihom bħal Lussemburgu illi għandhom struttura formali ta' ċertifikazzjoni standard u ta' eżamijiet u ta' talim ukoll tal-Lussemburgis lil kull min qiegħed jidħol hemmhekk jaħdem u huwa residenti hemmhekk. Allura qegħdin jaraw u jorbtuha wkoll maċ-ċittadinanza. Dik ukoll hija xi ħaġa tajba li ssir għax inti naturali mbagħad qiegħed tgħaddi l-lingwa lil min finalment qed jgħix hawnhekk u hekk. Allura jħossu iktar ta' ġewwa, importanti ħafna li jintegra ruħu fis-soċjetà tagħna u jħossu komdu da jista' jikkomunika kemm bl-Ingliż ħafna drabi ħajkun jafu u anke bil-Malti. U biex nieħu eżempju żgħir minn dil-kampanja tqajna ma' persuna li huwa Franċiż, Arno Bouvier, li l-mara tiegħu mtgħallem Italjan. Hija Maltija, fil-verità jgħixu Għawdex. U l-itfal tiegħu jkellimhom bil-Franċiż, jitkellimhom bil-Malti u dawn iż-żewġ tfal li għandhom telgħu jafu jitkellmu mingħajr problema ta' xejn iż-żewġ lingwi b'mod tajjeb. U riċerkaturi dan li qed issemmi Ġastin. Tkellek żmien meta konna naħsbu li meta tkellem l-tfal b'żewġ lingwi, idealment mhux mħaltin, imma separati, tħawadhom. It-tfal għall-bidu iva jibdew ħawdu ftit, imma ma' żmien jidraw jażlu lingwa minn oħra u jitilgħu bilingwi jew trilingwi.